Il-ġimgħa filgħodu l-Prim Ministru spjega l-aħħar żviluppi b'rabta mal-investigazzjonijiet dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dr. Muscat spjega kif skont il-liġi l-Pulizija għandha 48 siegħa ċans biex tinterroga persuna u wara li għaddu dawn is-sigħat, il-Pulizija trid jew tressaq il-persuna l-qorti jew tilliberaħ jew inkella tagħtih police bail. B'din tal-aħħar tfisser li l-persuna trid tkun għad-dispożizzjoni tal-Pulizija il-ħin kollu. Il-Prim Ministru qal li f'każ li persuna titressa il-qorti, il-Pulizija ma jkollix dritt li tkompli tinterroga. Li jfisser dak li jkun intqal lill-Pulizija u l-mistoqsijiet tal-Pulizija trid tieqaf hemmhekk u l-Pulizija ma jkollix dritt sat-trial jekk kemm il-darba jkun hemm instab li hemm biżżejjed biex jitpoġġa taħt kap ta' akkuża ma jkunx hemm id-dritt li l-Pulizija jkomplu bil-questioning. Fid-daħla ta' Kastilja l-Prim Ministru spjega lill-ġurnalisti li l-każ huwa wieħed maġġuri u li l-Pulizija ħassew li għandhom bżonn iżjed ħin u jistaqsu iżjed mistoqsijiet. Joseph Muscat qal li għadha għaddejja l-analiżi tax-xhieda u l-evidenza li qed jagħti l-persuna meqjusa bħala il-middleman fil-każ tal-qtil ta' Caruana Galizia. Tajjeb li ngħid ukoll illi għadha għaddejja l-analiżi ta' xhieda u id-data u l-affarijiet kollha, l-informazzjoni kollha, l-provi kollha li jistgħu jiġu użati li qiegħed jagħti il-persuna illi huwa allegat middleman f'dan il-każ. Din il-kwistjoni, din l-analiżi qiegħda tkun minuzzjuża, kelma b'kelma, punt, evidenza b'evidenza u mhijiex kwistjoni tista' tingħalaq fi ftit sigħat imma hemm ċertu punti li jridu jiġu iċċarati mal-persuna in kwistjoni. Il-Prim Ministru fakkar li l-maħfra presidenzjali lil middleman għadha ma natax iżda rrimarka li huwa kommetta ruħu li jirrakkomanda l-proklama bil-kundizzjoni li l-middleman jagħti evidenza li tkun ikkoraborata fil-qorti li twassal għal prosekuzzjoni ta' persuni fil-każ tal-qtil ta' Caruana Galizia. Il-Prim Ministru qal ukoll li l-iżviluppi li ġraw kmieni l-erba' filgħodu waslu biex il-Pulizija ħadet passi ta' prekawzjoni u bekk skatta mekkaniżmu ieħor fl-investigazzjoni. Il-Pulizija din ma kienx their preferred course of action għas sempliċi raġuni li kienu jippreferu li l-ewwel jagħlqu il-każ kollu tal-middleman biex wieħed jara l-evidenza kollha li jista' jkun hemm u mbagħad minn hemmhekk jipproċedu kontra persuni li jista' jkun hemm il-bżonn li jipproċedu. Il-Prim Ministru saħal għandu kull fiduċja fl-investigaturi li qegħdin isegwu bir-reqqa il-liġijiet tal-pajjiż u anke ma jippreġudikawx l-investigazzjonijiet. Qed ngħid dan kollu biex l-investigaturi mhux ġurnata heroes u ġurnata ħmir li ma jkunux jafu x'qegħdin jagħmlu, jafu x'qegħdin jagħmlu eżatt u l-interess tagħhom u l-interess tagħna huwa ta' kulħadd huwa li ssir magħrufa li jsiru magħrufin il-fatti kollha f'dan ir-rigward. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.